Biex titnaqqas il-problema tal-konġestjoni tat traffiku, il-Partit Laburista qed jippromovi l-użu tat trasport pubbliku u organizzat b'inċentivi bla preċedent f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn elenka 5 prioritajiet oħra ta' gvern ġdid, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista irid li t-trasport pubbliku ikun b'xejn għall-istudenti, it-tfal, il-pensjonanti u persuni b'diżabilità kollha. Miżura li se tiswa lill-Gvern 3 miljun euro fis-sena. Din hija miżura kruċjali, miżura importantissima u innovattiva. Bdejna nittestjawha din is-sena meta għedna li kull min jagħlaq 16-il sena. Matul din is-sena nagħtuh trasport b'xejn, issa ħanestenduha l-istudenti kollha, it-tfal kollha, il-pensjonanti kollha, il-persuni b'diżabilità kollha ħajibdew jippjaġġaw fit-trasport pubbliku b'xejn. Qed ikun propost ukoll li jekk sewwieq b'mod volontarju jirrinunzja l-liċenzja tas-sewqan anke temporanjament jivvjaġġa bil-karozza tal-linja b'xejn ukoll tul dak iż-żmien. Gvern Laburista jrid joffri wkoll trasport tal-iskejjel kollha kemm tal-Gvern, tal-Knisja u tal-Privat b'xejn lill-istudenti kollha u b'superviżjoni. L-ispiża ta' dan is-servizz hija stmata li tiswa l-Gvern 12 miljun euro. Fil-waqt li jissoktaw skemi ġodda ta' scrappage, gvern ġdid se jinvesti f'sistema ġdida ta' trasport tal-massa bi sħubija mal-privat. Il-Partit Laburista fil-Gvern biddel id-direzzjoni tal-ekonomija u ta' nifs bla preċedent ta' xogħol għan-negozji f'pajjiżna. U fil-leġislatura li jmiss Joseph Muscat biħsibu jibqa' għaddej fuq l-istess linja. L-isfida kbira li jmiss sa' negozji żgħar u medji sostna l-Prim Ministru hi l-aċċess għall-finanzi. Għalhekk Gvern Laburista se jkun qed jiniedi diversi programmi ta' finanzjament mal-banek privati u mal-Bank għall-Iżvilupp. Dan il-mod kumpaniji li llum il-ġurnata qegħdin jisibu jgħidulek isma' il-banek lilna jgħalqulna il-bib f'wiċċna, il-banek lilna ma jagħtux kasna, ħankunu qegħdin nintervjenu b'dan il-mod illi huwa konformi mal-liġi Ewropea mingħajr ma nindaħlu fil-policies tal-banek imma billi il-Gvern jidħol u sabiex ipoġġi għad-dispożizzjoni tal-banek kreditu li mbagħad imur għal kumpaniji. Il-Prim Ministru stqar li hu konxju li ħafna minn negozji li jagħtu servizzi lill-Gvern jew entitajiet pubbliċi idumu ma jitħallsu u għalhekk Gvern ġdid u kommessi li jiffaċilita din il-problema billi awtomatikament japplika il-Late Payments Directive u r-rati tal-interess fuq pagamenti blura il dawn il-kumpaniji. Il-Gvern konxju wkoll li s-sena d-dieħla ħafna negozji, speċjalment dawk żgħar, se jkunu affettwati mill-bidliet fil-liġi tal-kera illi mhux neċessarjament tapprezza dak li jkun investa is-sit tan-negozju tul is-snin. Irridu naħdmu fuq riforma kemm jista' jkun malajr illi tipproteġi lis-sidien iva imma mhux tħalli il-negozji ta' fuqhom senduhom. Din hija xi ħaġa li la tinsisti fuqha fost oħrajn il-GRTU u aħna lesti biex nidħlu għal din ir-riforma. Il-Partit Laburista jrid ukoll jolli l-eżenzjoni tal-VAT tan-negozji żgħar minn 14,000 euro għal 20,000 euro. B'din il-miżura dawn in-negozji se jiffrankaw sa 1,080 euro fis-sena. Il-ħames priorità l-ambjent, fejn Muscat stqar li gvern ġdid se jagħti priorità u pis lil protezzjoni ambjentali. Ħatkun enshrined fil-Kostituzzjoni tagħna biex bekk kwalunkwe gvern ikun min ikun fis-snin li ġejjin ħajkollu il-pis tal-Kostituzzjoni tagħna meta jieħu ċertu deċiżjoni ambjentali. Aħna din qegħdin nagħmluha għax konxi mill-kritika li kellna dwar issues ambjentali u ħsibna li l-aħjar mod ta' kif nuru s-serjetà mhux sempliċement permezz ta' pledges imma permezz li naqbdu l-ogħla liġi li għandna f'dan il-pajjiż. Muscat stqar li gvern ġdid u kommess li ma jsir ebda proġett pubbliku maġġuri barra ż-żona tal-iżvilupp. Il-Partit Laburista u kommess li jagħti nnifs ġdid lin-naħa t'isfel ta' Malta billi fuq medda ta' 7 snin jingħala l-impjant tar-riċiklaġġ ta' Sant'Antnin f'Marsa Scala u floku jsir spazju miftuħ fejn il-familji jgawdu f'ambjent san u nadif.